Il-Kap tal-Oppożizzjoni Busuttil m'għandux problema li deputat tiegħu ffirma u mexxa proċess li gawda minnu stess meta kien Segretarju Parlamentari. Dan anke jekk hawn eluf li dak li gawda minnu azzopardi f'5 xhur ma gawdawx minnu fi snin. F'perjodu fejn azzopardi kienet jinnegozja proprjetà lih personali bħala Segretarju Parlamentari responsabbli mid-Dipartiment tal-Artijiet, ra li jibda l-proċess biex dik id-dar ma tibqax fuq konvenju mal-awtorità tad-djar kif kienet ilha għal snin twal. Naturalment biex sar dan ħallas il-Gvern. Dan ifisser li b'deċiżjonijiet tiegħu stess meta kien responsabbli politikament azzopardi għalaq f'5 xhur proċess li għal eluf ta' Maltin ma nalaqx fi 3 deċenji. Għal Busuttil din mhix problema. Affirma wkoll ittra uffiċjali għalih innifsu jekk għandek prinċipju ma tħoss li għandek titolbu jirreżenja quddiem dan il-konflitt ta' interess. Grazzi tal-mistoqsijiet tiegħek l-ewwel nett meta nara storja riċiklata bħalma kien hemm fil-kulħadd il-bieraħ u fuq Super One dwar azzopardi ngħid ara vera ma baqalhomx x'jivvintaw, ara vera m'għandhomx xi jgħidu. Għal Busuttil l-aħbar żvelata bid-dokumenti u saħansitra konfermata minn azzopardi nnifsu f'risposta li ħareġ hija biss tfigħ ta' tajn. Ra billi tivvinta t-tajn fuq ħadd ieħor u titfgħu fuq ħadd ieħor għax dan it-tajn mhux qiegħed jeħel. Dan mhux l-uniku każ ta' abbuż fi żmien li azzopardi kien Segretarju Parlamentari u eventwalment Ministru responsabbli mis-settur. Saħansitra l-Awditur Ġenerali qal li kellha tintrefa' responsabilità politika u uffiċjali li kienu jaqgħu taħtu kienu beżgħu li jispiċċaw il-ħabs b'dak li ġara.